fl-2012 u bil-qtuħ kontinwu fil-provista tal-elettriku spiċċajna pajjiż tat-tielet dinja jekk mhux għar. Il-Forum Unions Maltin qalet li dan is-sajf ser jibqa' mniżżel fl-istorja bħala wieħed ta' tbatija l-poplu Malti wawċi, b'mod partikolari għall-anzjani, il-morda u dawk li jaħdmu għandhom negozju. F'istqarrija l-forum qalet ukoll li eluf ta' familji qed ikunu kostretti jarmu li kellha xi spiċċa jeqras filwaqt li eluf oħra qed ibatu biex jistrieħu f'din is-sħana tremenda. Eluf ta' uffiċini qed ikunu kostretti jagħlqu jibatu l-impjegati d-dar u qed jitilfu eluf kbar ta' euro bħalma ntilfu riċentement fl-SG Electronics. Il-forum tajt li minkejja din is-sitwazzjoni xorta jisu mu qed jiġri xejn u ħadd ma jħoss il-bżonn li jwieġeb. Nene Malta mhux qed tkun konvinċenti meta tajt li raġuni jaqtuh fid-dawl hija li l-cables huma stressjati. Bħalissa huwa l-poplu li huwa stressjat b'din l-ineffiċjenza qalet il-forum. Din is-sitwazzjoni tħalli effetti ħżina fuq it-turiżmu għaliex il-barranin qed jitkażaw bina. Filwaqt li l-Forum Unions Maltin tesprimi apprezzament tas-sagrifiċċji tal-ħaddiema tal-Ene Malta, tistenna l-Ministru responsabbli għall-Enerġija jerfa' r-responsabbiltà tiegħu kif wara kollox qed jistenna l-poplu.